جبارتنا فليمكن مولاي كلمتك مقدسة فالبوحدة للنقاد بالجسم تبنك هاي فينم المحبة فينم بلادة متمرين تولي امين تشفي Fl-isem tal-Missieru u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Inġbana hawnhekk dalgħodu biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqassa llum qegħdin niċċelebraw il-festa ta' San Mark Evanġelista. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddiesa ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-erbieħ ta' Ines, Freddy u Dennis Borg. Ngħidu flimkien nisqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-email, billi ħallejt mirijieti. Ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija Dejjem Verġni, lill-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irrodulek ħajra glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi id-nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna għalina. Għaliex int waħdek qaddejs, int waħdek Mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, inti mlejt bġieħ kbir lill-Evanġelista tiegħek San Mark billi tajtu l-grazza li jxanda l-Evanġelju. Għamel li nfittxu t-triq li ju għallimna biex nimxu bil-fedeltà wara ibnek Ġesu Kristu siedna li ju Alla u miegħek jgħix fi jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Elu l-ewwel ittra ta' San Pawl sa' San Pietru Apostlu. Eżis, tħażmu il-koll kemm intom bl-umiltà lejn xulxin, għax Alla jifqilkom lil-kburin, imma jagħti l-grazzja tiegħu lill-umli. Kunu mela umli taħt lid setana ta' Alla biex hu jerfa'kom meta jasal il-waqt. Ixtħu fuqhom l-ħsibijiet tagħkom kollha għax hu jaħseb fikom. Kunu mekjusa u wassu, l-għadu ta'kom ix-xitan qisu biljun jgħajjad, idur u ifittex lil min se jibla. Ifqulu, sħaħ fil-fidi, intom tafu li ħudkom imxerdin fid-dinja qegħdin jaqsmu magħkom l-istess dbatijiet tagħkom. Imbagħad, wara li tkunu batejtu għal ftit żmien, Alla li jagħti kull grazzja li sejħilkom għas-sebħ tiegħu ta' dejjem fi Kristu u nnifsu jerġa' jqajjimkom, iwettaħkom, isaħħaħkom u jqiegħdkom fis-sod. Tiegħu jisseta għal dejjem Amen. Ktiktilkom dan il-ftit kliem permezz ta' Silvanu li għalija u hija fidej biex iwissikom u nixdilkom li din hi tassew il-grazzja ta' Alla. Żommu sħiħ fija il-Knisja li f'Babel magħżula bħalkom, isselli għalikom.
Iselli wkoll għalikom Marku li hu ibni. Selmu lil xulxin bewsa ta' mħabba. Islim lilkom il-kol li jintom fi Kristu. Il-kelma tal-mulej. Sarm responsorjali u ngħidu flimkien. Tjubitek mulej irrid dejjem nanni. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. F'kull żmien ixandar fommi il-fedeltà tiegħek. Għax jienet, l-ħniena hija mwafqa għal dejjem. Fis-sema inti wettaqt il-fedeltà tiegħek ngħidu flimkien. Ifaħru ismewiet ġubijiet tal-mulej u l-fedeltà tiegħek fil-ġemgħa tal-qaddisin. Għax min hemm fis-sema daqs il-mulej? Min jiġbaħ lil mulej fuq dawk li hemm fis-sema? Ngħidu flimkien. Ħini il-poplu li jaf jgħajjad bil-ferħ li jimxi mulej fid-dab ta' wiċċek. Bismek jitennew il-jum kollu u bil-ġustizzja tiegħek jifirħu ngħidu flimkien. Inqumu bil-wifqa. Aħna nxandru Kristu msallab li huwa l-qawwa ta' Alla u l-erf ta' Alla. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu wera ruħu l-11 u qalilhom: Morru fid-dinja kollha x'għandu l-bxara tajba lil ħolqien kollu. Min jemmen u jitgħammed isalva, iżda min ma jemmenx ikun ikkundannat. U dawn huma l-mirakli li jsiebu ma' dawk li jemmnu. F'ismi jkeċċu x-xaten, jitkellmu b'ilsna ġodda, jaqbdu s-slieb b'idejhom u jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt ma jagħmlilhomx ħsara. Iqegħdu idejhom fuq il-morda u dawn ifiqu. U hekk il-mulej Ġesu wara li kellimhom kien imtella fis-sema u qagħad in-naħħa tal-lemin ta' Alla. U mbagħad marru jipritkaw kullimkien. Il-mulej kien jaħdem magħhom u jwettaq il-kelma bil-mirakli li kienu jsiru magħha. Il-kelma tal-mulej tifħejr lilek Kristu. Illum qegħdin niċċelebraw il-festa ta' San Mark Evanġelista u tajjeb kieku nkunu nafu ftit fuq dan il-qaddejs, fuq dan l-Evanġelista. Jekk smajna tajjeb l-ewwel lezzjoni qed jikteb San Pietru, tajjeb, u fl-aħħar isemmi lil Marku. X'aktarx li jintażlet din is-silta ta' San Pietru minħabba dan id-dettall għaliex. Għaliex San Mark l-ewwel kien dixxiplu ta' San Pawl u mar l-ewwel vjaġġ missjonarju tiegħu miegħu. Imbagħad fil-Vanġelu tiegħu jippreżentanna it-tagħlim ta' San Pietru. Ara San Mark jagħtina it-tagħlim ta' San Pietru. Il-Vanġelu tiegħu kitbu madwar is-sena 64. L-ewwel Vanġelu li għandna huwa Vanġelu pjuttost qasir, fih xi 16 kapitlu biss. Imbagħad aktar il-qudiem San Mattew u San Luqa ħadu ħafna minn tiegħu u żjiedu materjal ieħor. Il-Vanġelu ta' San Mark huwa interessanti ħafna. L-aktar ħaġa fundamentali li għandu dan il-Vanġelu hija l-mistoqsija: dan minnu Ġesu? Dan Ġesu minnu? Dan il-Vanġelu nkiteb fi żmien diffiċli għall-ewwel insara.
x'aktarx inkiteb Ruma, tradizzjoni żomm li inkiteb dik il-knisja li hemm ħdejn l-Altare della Patria ġewwa Ruma, fiċ-ċentru ta' Ruma. Fuq il-lemin tal-Altare della Patria hemm knisja ta' San Mark u tradizzjoni żomm li il-Vanġelu nkiteb hemmhekk. Dak iż-żmien meta nkiteb l-insara kienu għaddejjin minn momenti diffiċli. Għaliex? Neruni l-imperatur ta' dak iż-żmien kien għadu kif għamel persekuzzjoni qalila fuq l-insara, kien ta' in-nar u stess lill-belt ta' Ruma u waħħal fl-insara. U fatt storiku. Biex taqgħod Pietru u Pawlu kienu arrestati, kienu maqtula, tajjeb, arrestati. U San Mark qed jikteb dan il-kuntest. U l-mistoqsija tiegħu qed jgħid isma' l-Kristjaneżmu, Ġesu, minu dan Ġesu? Fil-Vanġelu nsibu din il-mistoqsija diversi drabi. Mela dan minu? Għal Ġesu. Biex nsemmi eżempju wieħed biss. Meta sikket il-maltempata, tqum il-mistoqsija, mela dan minu biex isikket ukoll dawn l-elementi tan-natura. Dan minu. Ir-risposta għal dawn il-mistoqsijiet jagħtiha fl-aħħar tal-Vanġelu. Meta ċ-ċenturjun xinjara lil Ġesu mislub fuq is-salib, jgħid dan kien tassew liben Alla. Ara, dan hu l-Vanġelu ta' San Mark, hemm ħafna dettalji mhux ħanqod nidħol fihom, imma waħda mid-dettalji li għandu San Mark isemmi ħafna nies maħkuma mix-Xitan. Ma jagħmilx bħal San Mattew, pereżempju, li jindirizza l-Vanġelu tiegħu lil-Lut, ma jsemmix ħafna kwotazzjonijiet mill-Antik Testament bħal San Mattew. Qed jikteb lill-insara li għaddejjem mill-mumenti tal-prova. Għalina wkoll. Biex ngħid kelma waħda fuq il-qari li smajna. San Pietru qed jikteb lill-insara wkoll u qed jgħidilhom kunu meqjusa wassu la tutawkom ix-Xitan qisu il-junjajjat idur u jfittex lil min jibla. Iqfulu sħaħ fil-fidi. Naħseb li din il-kelma ħadha toqgħod anki għalina llum. U fil-Vanġelu magħżul bħala konklużjoni tal-Vanġelu ta' San Mark, Ġesu qiegħed jibgħat lid-dixxiepli l-Apostli fid-dinja kollha. Morru fid-dinja kollha x'għandu l-bxara tajba lil ħolqien kollu. U jsemmilhom kif ħajkunu protetti, kif Ġesu mhux se jħallihom weħidhom jippritkaw jiltaqgħu mad-diffikultajiet, imma se jkun magħhom. U dawn huma l-mirakli li jissieħbu ma' dawk li jemmnu f'ismi jkeċċu x-xaten, jitkellmu b'lisna ġodda, jaqdu s-slib bidejhom u jekk jixolbu xi xolb li jġib il-mewt ma jagħmlulhom ħsara. Iqegħdu idejhom fuq il-morda u dawn ifiqu. Jekk tinnotaw dan il-Vanġelu naqraw ukoll fil-festa fis-solennità ta' San Pawl. Ara, mhux San Pawl biss, mhux l-Apostli biss, imma wkoll daw kollha li jxantru l-Vanġelu. Nitolbu l-mulej ukoll biex lilna wkoll li ġejna l-Ewkaristija jagħmilna messaġġiera ma' dawk li niltaqgħu magħhom tal-ħniena tiegħu, tal-imħabba tiegħu, tas-salvazzjoni li ġabilna Ġesu. U tieżjes, f'San Mark il-Knisja issellem lill-Evanġelista li ġabbar it-tagħlim tal-Apostlu Pietru. Nitolbu lil Alla għall-ħtiġijiet tal-Knisja fil-ħidma tagħha ta' apostolat u missjoni u għalhekk ngħidu: kun mal-Knisja tiegħek mulej. Kun mal-Knisja tiegħek mulej.
Għall-Knisja Kopta imwaqfa fl-Eġittu minn San Mark sabiex tkun żerrija tal-Evanġelju għall-Islam nitolbu. Kun mal-Knisja tiegħek mulej. Għall-mexxejja tal-popli sabiex iħabbilku għal aktar dialogu bejn l-insara u l-Miselmejn u bil-ġustizzja is-Sultan Isliem nitolbu. Għal dawk li huma l-aktar fil-bżonn sabiex ikomplu jsibu kenn u għajnuna fil-ħidma bla distinzjoni tal-missjonarji nitolbu. Għal din il-komunità nisranija sabiex tħoss ir-responsabbiltà gravi li tevanġelizza bil-kelma u bl-eżempju nitolbu. Għall-erbieħ ta' Ines, Freddy u Dennis Boċ biex tinsaħtijietom kollha u twassalhom fid-dawl u lena ta' dejjem nitolbu. Nitolbu għalina l-koll biex narfu nkunu messaġġiera tajbejn, ġenwini, veritieri tal-Vanġelu ta' Kristu nitolbu. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li għallunna biex nitolbu għalihom jew għednihom it-talb tagħna, nitolbu mod speċjali għall-morda, kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet, kif ukoll dawk li jinsabu fid-djar u dawk li jduru bihom. Nitolbu għall-istudenti tagħna li qegħdin jagħmlu l-eżamijiet ukoll, jekk minn is-sejjer żball jibdew illum, biex il-mulej jagħtihom id-dawlu jurihom li għandu pjan għal kull wieħed u kull waħda minnhom nitolbu. Nitolbu ukoll għal paċi fid-dinja, kemm għandna bżonn il-paċi ta' Kristu, nitolbu għal paċi fl-Ukrajina, fir-Russja, fis-Sudan, f'tant postijiet oħra fejn hemm l-gwerra nuqqas ta' paċi. Kemm għandna bżonn il-paċi tiegħek mulej, nitolbuh ukoll għal aktar vokazzjonijiet saċerdotali, reliġjużi u missjonarji nitolbu. Fl-aħħar nett nitolbuk għall-insar li huma persegwitati li għaddejjin minn momenti ta' prova, momenti ta' diffikultà. Mulej Ġesu weżinhom inti bl-għajnuna tiegħek nitolbu. Isma' u Alla t-talb li qegħdin nagħmlulek fil-festa tal-Evanġelista San Mark u għamel minna l-koll evanġelizzaturi ta' ibnek Ġesu Kristu siedna li jgħix fi Sultan għal dejjem ta' dejjem. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej aħna nagħtu ġieħ lil San Mark għal glorja li tajtu bħala evanġelista tiegħek. U fiċ-ċikun tagħna nitolbuk biex tilqa' dan is-sagrifiċċju ta' tifħir li aħna sejrin nofrulek. Ħalli l-Evanġelju jibqa' jixxandar bla qiegħda fil-Knisja tiegħek. Bi Kristu siedna, inmulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna.
Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġġij tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristus jedna. Għax inti rid li l-Knisja tiegħek titwaqqaf fis-sod fuq is-sisien tal-Apostli biex tibqa' sinjal ta' qdusitek fid-dinja u tagħti lil bnedmin xhieda tal-ħajja tas-sema. Għalhekk mal-qtajja kollha tal-Anġli b'qima kbira nfaħruk u ngħidu u ntennu bla qiegħda. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-Eżerċit. Osanna fl-għoli tas-Smewijiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-Smewijiet. Qaddejs tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, jinħabru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Ines, Freddy u Dennis Borġ li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtawa għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-kol nitolbu. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' San Mark Evanġelista, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrinna d-dubietna, bħalma nafru lil-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni.
Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. bil-ħidma tal-Ispiritu Santu għadħajna d-dinja dan il-ġisem u d-dem għad-testija kaħlesni meħtijiet kollha u minn kull ħadd. Jom jien fidej lejn il-komandamenti tiegħek tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti sema u Alla kbir mulejn tal-għaloni, sultan għawi, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek li sem għaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Salvatur li bdejtna l-kol, int li tina ħajja u tama ġdida. Għaddis mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int mulej li tħobna l-kol, ħares lejna bħarsa kollha ħnina, kollok tibak
imbirek mulej għal dejjem u imbirek l-isem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsalta l-ħaj, alleluja. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsalta l-ħaj, alleluja. Il-Kristu tal-ħejja, jissit wissu l-tħal, bebi fuq il-mewt, għawitu setan, nannu għalenija, glorja u forjija. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsalta l-ħaj, alleluja. U bil-bifa bħala ringrazzjamenta wara tqalbin ngħidu flimkien, glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Għatina u Alla li tista' kollox li l-ikel li ħadna mill-altar imqaddes iqaddisna u jqawwina fil-fidi tal-Evanġelju imxandal minn San Mark. Bi Kristus jedna, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Maria jifraħu tenna, alleluja, għax dak li inti snaqlek tkun ommu, alleluja.